قبلهم على اليد. Sinjuri nsellmulkom għal shooter donni waħdi ħanamlu illum għax ma nafx fejn u liħor. Jekk taraw xi ħaġa li interessanti ibatu lna. Sorry, ma nsejt iċċaqla s-sija tal-alloċ. Mhux illum kellek iċċaqla. Il-bieraħ għalhekk insejt għall-bieraħ. Żomm nara. Bra ma kien. Inti suppost mad-dawra tal-alloċ ta' din id-darba. Suppost mhux qiegħed tard, imma ġejt sija kmieni. Ħadd Ej, daw l-affarijiet ma ngħiduhomx aħna. Rajt di mhux ngħid żejjed toqgħdu nċalqu l-alloċ il-munutira taf kif ġibtielu d-dar qasad inċalqa. Taf minn ħaġbija di. Benjamin Franklin fis-1784. Ma tawx kasu fil-. Sew għamlulu. Imma mbagħad taw. Għax imbagħad fil-gwerra qalu ħanamluha. Il-daylight saving sejħula biex tifrankaw l-enerġija xi sek tigwadanja sija d-dinja kollha. Tifhem? Issa seam. Issa qed jaħsbu qed jikkontemplaw sabiex ineħħu kollox. Ma daw mhux qegħdin sew. Mela issa fej vera għandna bżonn nifrankaw l-enerġija ħajneħħu kollox. Ħamulna mal-quiz. Quiz fuq xiex? Mhux fuq jum il-ħelsin, ħammur. U fl-okkażjoni ta' jum il-ħelsin jiena ġejt fej il-monument tal-ħelsin li għandna fil-Birgu fejn warajja għaw il-bandiera mdella kollox imħejji u fidej għandi żewġ affarijiet tipiċi Maltin. Għandi l-imqaret u għandi l-qaqa tal-asel. U jiena se nippremja lil dawk li jirrispondu l-mistoqsijiet tajbin dwar jum il-ħelsin. Għansaqsik xi ħaġa jekk iġiba tajba għandek asfura. Dak tiegħek, ħabibti. Jum il-ħelsin x'niċċelebraw? Regatta. Li appart ir-regatta ma x'niċċelebraw il-jum meta ħlisna? Bravo. Minn min? Għandek. Jum il-ħelsin fl-ima data. 31 jew 30. Ta' taħsebha? 30 jew 31. Mhux 30 jew 31. 31. Brava, hekk. Għantik naqra mqaret, tipiċi Maltin. F'liema sena ħadna l-ħelsin? Fis-73 hux. Le! 79. 79. Tak bravo, Ma l-iktar minn. Ħajkolli nippremja lilu. Xi trid qaqa jew mqaret? Għal-aħjaru. Grazzi tal-li ta' fuq jum il-ħelsin. Għalli ma raġuni kienu telqu minn Malta l-Ingliżi. Ballu 31 ta' Marzu. Le, imma dik meta telqu. Imma telqu minn Malta spiċċalhom. Spiċċalhom il-flus. Ta' naqa, ħanajdela. Take two. U għaliex Tal-militar. Prose, brava, ma bqajniex bażi militari tal-Ingliżi. Il-monument ta' warajja ovvjament jirrappreżenta dak li qegħdin ngħidu, ġifieri għandek il-bandiera Maltija illi issa tiela għaliex l-Ingliżi m'għadhomx iktar hawnhekk f'Malta. Barra minn hekk ukoll għandek il-preżentazzjoni, ġifieri issa qed intuhom il-bandiera tal-Ingliżi lura. Ovvjament skadilhom il-kuntratt militari u kif skadilhom il-kuntratt militari sirna Maltin ħelsin minn kull rabta mal-militar. Grazzi tal-li edukajtna. Fimni, u dubbajt kafe u kol kif kontem u kilna l-qaqlim, qaret, insomma. Pero issa ħanaraw xrajna. Jent qed tidaj, x'affarijiet daqda live. U tidaj u għax kemm tidaj meta tkun qed tikteb email jew messaġġ u jitlaqlek kollox. Veru, għandek raġun ma tieħux gostu. U l-aħħar darba anke l-contacts lift ma stajx insibhom. Kontekst, kif tliftom il-kontekst, qabma ġrat li di? Imma mbagħad ilbis nuċċali u ħdimt ta' xorta ġifieri. X'għandu x'qasam nuċċali mal-kontekst? Għal-contact lenses qed ngħidlek san. U mbagħad ilbisthom u rajt u rajt ejja ħanaraw xrajna dil-ġimgħa jisa. Xeni għandna kieku b'dil karozza ħareġ il-balluna l-Mbappe li kellu jibda il-logħba ta' Nations League. Imma mbagħad il-karozza baqgħet fil-ground bla betri. Franza għaddew semi-finals, il-Volkswagen għaddiet għal fuq iċ-Charger. Rajt iktar rajt lil dilġa kbina. Mela beda programm ġdid tajjeb, Come Dine With Me. U kien hemm di Mari, imma aħna ma nafux hekk id-deżerta u ġbit ix-xogħol. U ġbitek id-deżerta Mari, fa jole? L-deżerta ma tantx ġbitni, ħankun sinċira.
Proset tal-ikel, ħanajdlek bissek titħollu l-programm inti, Thank you, grazzi tal-li Proset. Saħħa. Delicious. Niltaqgħu għada, bye. Jaqtat għallih li kell. Disgusting. Immaġina l-ewwel darba li kilt ribaj soppa.